lesti tagħmlu bil-Magħmudija li se nitgħammed biha jien. Il-Magħmudija għal Ġesu kienet il-passjoni ħarxa li waslitu anke sa fuq is-salib. U minn din il-passjoni aħna lajna dan in-nar li huwa l-Ispirtu Qaddis, l-Ispirtu Santu. U dan in-nar li Ġesu jqabbad fid-dinja mhux ta' bxejn fejt il-50 l-Ispirtu jidher forma ta' ilsna tan-nar fuq il-Knisja, fuq id-dixxipli. Imma dan in-nar għandu prezz anki aħna biex insegwu it-triq li mmarkalna Ġesu fil-ħajja tagħna, kultant ikonna nagħmlu għażliet jiebsa. Aħna dgħajfin. Il-ħajja komda toġob il-kulħadd, mill-kbir sa żgħir.